ddim li mħallef konsuelo xeri herrera dak li kien bidwi mil-bahrija bedad ġuri akkużat ta' taqtil raġel fi sparatura li seħed fottubru tal-2018 faddingli. Ġosef ċikluna li l-lumandu 75 sena ġi arrestat fi darti u mill pulizija u spiċċa da proġeduri sa kien wasal il-jum tal-ġuri t-nej fil-odum. Skont il-prosekuzzjoni l-akkużat u l-vitma kellum kussjoni jid fil-passat u filmati li ġew mill kameras tas-sigurta l jiderhi ħireċ mill qati jawu diħen filan qata l-vitma Mark Farruġa un il-bara. l akkużat qati jaffalċ jaku brabta ma ta' taqtil ferita gravi pussens ta' rma nar u li kienet zbla licenzja. Ikaz l-lura l-wetu 30 ottubru 2018 faddingli. Kem l l-vitma u makaċaturi u l-kans seħ wara argument slin għala bejnito. L-afukat ġenerali l-persekuzjoni għettitno pli l-pina tanħab skum bejn 5 u snin. Il-persekuzzjoni fl-indiret ħal l-ġurat li kien il-30 ottobru għal-ħabta tal-5 ta' filodu għat li kien għati prepara biex imur għal-kacċa il-vitma sab li l-akkużat ma uħiċu fl għal Skont il l-irġi kienu jilu mija u fulċuċi madwar 20 sena minn li pratikament u maġirin u għanka per s tnejn u ma kacċaturi. l-akkużat kellu numru ta' kawzi ċivili kontraħut Mark Farrugia li kien jieħtiċ li l-vitma jixed fjom. Il-preskuzzjoni li l-akkużat kellu fidu marloċ l-asta li t ħabbat ma doħra li jintużaw fl Jidher li xikluna beda jitkellem mal-vitma dwar asfur li kien qabad il-ġurnat ta' qabel. Mal-pulizija l-vitma qal fuq il-post le maħli missieru b'xikluna jista' ma jgħid li kien se jitla. Ħareġ li xi ħin l-akkużant Ponta subaj lejn siġra fl-alqa sabiex juri xi ħaġa lill-vitma u dan ħares għal darba tarbtejn u mattini darba l-akkużant hija tieħda qablodda fuq il-parti tal-leminija ta' magħhom. Jidher li l-vitma safa ferut u ħassi d Jidher li dawn spiċċa jaw f-argument gbir bil-vitma fajjart li d u għas l-argument fil li bada beda li ġawza ġawzef xikluna li xkin għetjaġi xċib il-mod. F-moment minno faru l xikluna jaqbat il-senter jimmiraħ lejhu jisbara. Il-vitma għattawit ċu bidu izda ċortan tlaqat fidrijaw, sidru u zaqum. Faruġa t lefħafna ħafna dem per li kien għetjiħu l-medicina li t-raqa id-dem. Wada mitċom spiċad Kien ingħata l-kura medika fil-Ponz tu aktar tard fl-isptar wara li missieru sema' u